Id-deputati tal-Oppożizzjoni ħarġu l-barra mill-Parlament wara ruling tal-Ispeaker biex issir diskussjoni urġenti dwar l-eżitu tar-rapport tal-inkjesta brabta mal-konċessjoni tal-isptarijiet. Din il-mozzjoni li ntalbet mill-kap tal-Oppożizzjoni ma ġietx aċċettata f'ruling li tal-Speaker tal-Kamra. B'reazzjoni għal dan Bernard Grech qal li l-Kamra ma femitx il-mozzjoni tiegħu biex eventwalment id-deputati tal-Oppożizzjoni sabtu saqajhom u telqu l-barra. Għal dan ir-ruling mitlub mill-Oppożizzjoni irreaġixxa wkoll il-Prim Ministru Robert Abela. Il-Prim Ministru qal li fil-mozzjoni tiegħu Bernard Grech qed jistieden lill-Parlament jitrasforma ruħu f'qorti u mhux jagħmel dan kontra l-liġi. Jien kont l-ewwel wieħed ħafna qablu, l-ewwel wieħed illi illi l-Avukat Ġenerali għandha tippubblika l-proċess verbal mill-aktar fis, mill-ewwel għatta dik. Waqt li beda jitkellem il-Prim Ministru fil-Parlament kien hemm l-interruzzjonijiet fosthom mid-Deputat Nazzjonalista Karol Aquilina. Il-Prim Ministru qal kif hu għażel li jwieġeb fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż u mhux bil-kummenti moħbija fuq il-midja soċjali. Il-Prim Ministru kompla jinnota u jistaqsi kif jista' jkun li waqt fiċċijiet partikolari ikollok ex-deputat tal-Oppożizzjoni li jkun jaf eżattament meta se jsiru dawn it-tfittxijiet. Jimport, taf minnu, Sur President, ħawieġeb il-Karol Aquilina min kellu informazzjoni jiena l-kwistjoni vera mhux dik li qed ipoġġu huma ta' min għandu l-PV llum, min kien jaf x'kien se jkun fih il-PV qabel ingħalqet l-inkjesta. Jekk min kellu min waqt li għaddejja l-inkjesta, min waqt il-vera domanda, min waqt li għaddejja l-inkjesta, kien ikun jaf bis-sija, bil-ġurnata ta' meta jsiru s-searches u ssibu wara l-bib ta' barra ta' fejn se jsiru s-search. Ekk jogħġbu, ħares mal-Prim Ministru. Waqt li l-Prim Ministru kienet jitkellem bosta deputati nazzjonalisti bdew itelfuh milli jitkellem u kommozzjoni fil-Parlament, tant li s-seduta kellha tiġi sospiża għal xi ħin. Wara tipikament mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista li meta ma jieħdux li jridu jitilqu l-barra. Dr. Abela Zitt jgħidu jiċċara li l-Parlament mhuwiex il-qorti u bħala organu leġislattiv m'għandux jasal għal deċiżjonijiet li jmorru kontra liġijiet magħmulin minnu stess. Però li qed ngħid ukoll huwa illi dil-Kamra bħala l-organu li jilleġisla ma jistax jipparteċipa f'eżerċizzju illi jasal għal deċiżjoni li tmur kontra liġijiet illi għaddu stess dak illi qed ngħid. Il-Prim Ministru sqar li jekk xi ħadd jista' jgħid minnu l-establishment dan hu Adrian Delija, hekk kif kien l-establishment li neħħih minn kap nazzjonalista biex minfloku poġġa lil Bernard Grech. Il-Prim Ministru qal li hu jifhem li l-Avukat Ġenerali qed tagħmel ix-xogħol tagħha biex tippubblika l-proċess verbali filwaqt li qal li l-pubblikazzjoni ta' dan ir-rapport għandha ssir illum qabel għada.